Waqt laqa oħra mis-sensiela gvern li jisma' il-Ministru tal-Finanzi Edward Scicluna sostna li l-gvern biddel id-direzzjoni li konna mdorrijin biha meta fil-budget fil-bidu tal-leġislatura il-poplu kien jiġi makkes u fl-aħħar sentejn kienu jinfetħu iżjed l-idejn. Min din il-leġislatura l-miżuri tajbin daħlu fis-seħħ sa mill-ewwel sena. Li biddilna kienet illi emminna li għandu jkun hemm pjan. U jekk il-pjan jgħidlek illi inti għandek tkun ġenerus, però meqjus, b'mod meqjus biex inti tkabbar lill-ekonomija, fl-ewwel sena tagħmilha. U allura aħna jiena ngħid illi il-pjan ma għamiltux jiena, il-pjan għamluh in-nies. Quddiem sala maħnuqa bin-nies f'Kastilja, il-Ministru Scicluna rrefera għall-aħħar rapport ta' Standard & Poor's li ħares b'ottimizmu lejn il-ġejjieni ta' pajjiżna. Żied jispjega kif bħala gvern kien kuraġġuż li jdaħħal miżuri bħal ta' Child Care Centers b'xejn u t-tneħħija tat-taxxa fuq il-proprjetà għal first-time buyers. Il-Ministru qal li dawn il-miżuri u oħrajn swow flejjes kbar iżda taw lura ħafna biex bekk komplu jistimulaw l-ekonomija. Scicluna tkellem dwar l-isfidi li se jiġu mal-Brexit fosthom kif pajjiż żgħir bħal tagħna huwa vulnerabbli għar-rati tal-kambju bħat twaqqih fl-isterlina. Iżda l-Ministru qal ukoll li jeżistu opportunitajiet kbar wara r-referendum għat-tluq tar-Renju Unit mill-Unjoni Ewropea. Mistoqsi dwar l-effett tal-Panama Papers fuq is-sistema ekonomika tagħna, il-Ministru Edward Scicluna qal li kien hemm sitwazzjoni fejn pajjiżna kien jista' jasal fi stat li jitlef il-vantaġġi fiskali iżda brieda u ħidma Malta uriet lill-Unjoni Ewropea li hija kontra kull evażjoni tat-taxxa. Fid-dawl ta' dan, pajjiżna stabilixxa ruħu bħala pajjiż li kkopera iżda fl-istess waqt baqa' kompetittiv fir-rata tat-taxxa biex jiġu attirati iżjed kumpaniji li jinvestu f'Malta. Il-Ministru Scicluna semma wkoll il-ħolqien tal-Arbitru Finanzjarju li lan tiegħu huwa li ċ-ċittadin komuni jieħu ġustizzja fuq każijiet ta' natura finanzjarja fi żmien qasir.